قبلهم على اليد. Merħba sinjuri għal shooter tal-ħadd illum programm interessanti ħafna. Għaliex illum ħannitku fl-imkien għax id-daħk u jew l-iktar mediċina tajba għall-bniedem. L-antibiotics sportant naħseb li huma ħjar għax inti tista' titħaq imma jekk timra tkollok bżonn l-antibiotics le. Mela sinjuri, itku għax id-daħk huwa it-tieni l-aqwa mediċina għall-bniedem għall-ġisem. Qed naħseb ukoll hemm dawk il-pillu li raqqulek id-dem. Dawk naħseb li huma iktar importanti mid-daħ, għax fis-sens inutli toħodhom. Mela jekk għandek id-dem moħxon, ħu mediċini għax il-mediċini huwa it-tielet, id-daħk it-tielet l-iktar ħaġa li tgħin il-ġisem barra tal-erb. Mbagħad għandek il-krim tal-mulliti, ma nafx jekk jux bħala naħseb mediċina dak għax ma jtijulekx tittejlu. Għax inutli qed titħaq u mbagħad joħorġu lek il-mulliti għax weġġa allura. Naħseb joħorġu iktar. Mela daħk sinjuri ir-raba l-iktar mediċina importanti. U hemm il-Viagra. Importanti dik. Il-ħames. Insomma, no ħan nitkellmu fuq il-mediċina. Naqtaw hekk x'inkan nibqgħu sejrin il-mediċina li tant hija importanti. Tant nużawha. U tant intelligenti. Eżatt, il-mediċina illi ngħidu ħafna dwarha, però kemm nifhmu dwarha. U hemm ħafna min jgħid kontrija wkoll. Ejja, ma dik jiena nara intelligenti. Meravilja. Ma doffi tieħu eżempju del-Viagra. Toħodha. U tkun taf fejn għandha tmur biex għaf ma smajt xi ħadd li ħadd eżempju għamiltlu jdejh, fimt, dejjem. Jaf. Il-mistoqsijiet u l-analogiji li tagħmel int niggarantilkom li mhux li tant nies jagħmluhom, imma niskopru iktar fuq daw il-mediċini. Meta tkun tista' ġibhom il-mediċini? Għax ġieli tmur bir-riċetta li tant jikteb il-ħniżrija ta' kitba tat-tobba. Il-ispiżjar narax imur wara dik jibda jidaj, u ma terġiġi lura. U jtini l-pillu li jisib għax ma jkunx seħra. Ma forsi hemm xi kors tal-ispiżjar biex jifhmu. Issa jiena lija irridu naqtawa di. It-tobba għandhom jikbu polib bħal ħaddieħor, mhux hekk? Mhux hekk. Allura jien qed naħseb illi mmur fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż li tipproduċi it-tobba l-Università ta' Malta. Eżatt hemmhekk. U nistaqsi. Tajjeb, mur mela l-Università ta' Malta. Sa fejn ta' Malta, mhux waħda għandna. Insomma tal-Amerika wkoll. I am here shining at UM, l-Università ta' Malta, u nipprova nsib xi ħadd li qed jistudja l-tabib. Ħalli naraw jekk hux minn qabel ikunu trejnjati biex il-kitba jħanżruha. Dak minnkom tikbu ħanżer jew inkella tistudjawha? Għandna kors partikolari għal-muna kif nikdmu ħanżer. Vera tistudjawha. Le, ma nistudjawiex, le. Laħares nkun hekk sissa da ma waslitx sa dak il-punt il-ħadra. Għastaqra r-riċetta. U min iktar tistudja enta l-tabiba wkoll? U kif edha bħala handwriting? Sissa tajba naħseb. Imma tajba li tintaraf? Iwa, sa kemm ma nkunx naf kif niktab il-mediċina bl-eżatt nibgħat nħażiżha ftit. Tobba? Jien naħseb li jkunu maġlejnu. Titaġġel qiegħed klinik biex teħles. Mela dik il-biċċa, s-saċ m'hemm xi raġuni. Ma weduni li l-għabdu jikbu politiku anke jipprintjawha. U xi ħaġa oħra. Il-mediċini stennew it-tobba jtuhom mhux taqbdu tfajru. Jiena naf waħda toqgħod mija jid-dar li hija tabiba u ħafna bħala ta'. Di veru sewwet jgħid. Ma kieku daw in-nies il-kbar tal-mediċina Pfizer, ma nafx mejn jitfgħu moħħhom flimkien u bħalma ħarġu l-vaċċin joħorġu mediċina li tneħħilek il-problemi kollha. Qed jaħdmu fuq waħda bħalissa. Ħarġet u lesta. Tista' tmur għall-konsultazzjoni fuqha, għall-eutanazja tgħidx kemm tajba. Tibqa' ħajjem ma. Motiħu, le. X'inhi? Sinjuri, il-laqakom ma' mediċina li tneħħilek il-problemi kollha għaliex tiġi titnejjek minn kollox. Il-mediċina fakitol. Ħaqtax ma tistax tagħmel reklam fuq. No, jixxalla bibż. Ħadd waħda. Ħannurukom. Ma kieku huwa pinnola li tiġi titmejjel minn kollox toħodha? ġara tmejjel minn kollox. Għax ħarġu pirim li ġodda, jisimhom fakitol. Rodi fakitol, minn jidajjani. Pinnola li mediċini tħobb tieħu jew minn dawk li tibża. Ma tantx ta'. Kieku teżisti pinnola li tiġi titnejjek minn kollox toħodha? Ejwa ta'. Għandi fakitol. Għandi pinnola illi jekk toħodha tiġi titnejjek minn kollox, titħajjar? Fakitol!
Li ġala bibi biex tipprova. Fuck it all. Ħuda. Mela, waħda fil-ħodu, fil-għaxija u f'nofsinhar. U tiġi titnejjek minn kulħadd. U dak kien il-programm qasir u ħelu tal-lum, sinjuri, bla side effects. Iżdaw tmur torqoddu, Mela ħana raqdu n-nies. Le, ma, hu waħda minn dawk. Fuck it all u tgħid kif torqod.